Il-Prim Ministru Robert Abela minflok ma jammetti r-realtà qed jażel li għaddat rasu fir-ramel. Dan qalu l-editorial ta' Times of Malta fil-ħarġa tal-erba wara li l-Prim Ministru Robert Abela stqar li fis-sentejn kemm ilu mexxej Laburista ma seħħx episodju wieħed li hu wieħed ta' governanza ħażina. Kellna dal-aħħar sentejn li ma kenniex episodju wieħed li hu wieħed ta' governanza ħażina. L-editorial ta' Times qal li d-diskors ta' Abela juri li hu determinat li jagħti l-impressjoni li kollox mixi sew u li l-istituzzjonijiet qed jaħdmu kif suppost. Iżda l-Prim Ministru evidentament qed jonqos milli jintebaħ bil-konsegwenzi tal-bosta skandli li qed iseħħu qudiemu u li ilhom għaddejjin minn żmien il-Prim Ministru ta' qablu Joseph Muscat. L-editorial jgħid li Robert Abela ma jridx jifhem li l-kultura ta' impunità li kienet tirrenja ta' Joseph Muscat għada tippersisti sal-lum bil-Prim Ministru jibqa' ċas quddiem dawn l-iskandli kollha minflok ma jieħu azzjoni. Jekk wieħed iffakkar biss fid-dil skandoluż ta' 3 sptarijiet li qed jiswina l-miljuni, dan biss huwa eżempju klassiku ta' kif il-Gvern falla għaliex baqa' ċas quddiem il-provi li taħla Awditur Ġenerali. Naturalment kien hemm diversi skandli oħrajn, dawn jinkludu l-allegazzjonijiet marbuta mal-beħ tal-passaporti, id-dubji fir-rigward il-kuntratt ta' Shanghai Electric, il-proġett kontroversjali tal-Università Amerikana, l-iskandlu tal-wind farms fil-Montenegro u ħafna oħrajn. Skont l-editorial ta' Times Abela dejjem saħaq li dawn seħħew fi żmien ta' qablu u dan minkejja li fl-aħħar xhur kienu diversi l-membri tal-Kabinett u tal-Grupp Parlamentari Laburista illi instabu li kissru l-istandards fil-ħajja pubblika fosthom Rosjen Kutajjar u Justin Karwana u li żammhom fil-Grupp Parlamentari tiegħu. L-editur jinsisti li Robert Abela għandu jaċċetta r-realtà ta' madwaru u jaġġixxi fuqha bil-konsegwenzi kollha li din iġġib magħha.